wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jsellmilkom u jilqakom għal 45 episodju mis-sensiela l-intervista. Illum ser nkunu qegħdin niddiskutu l-aħħar żviluppi mill-Premier League Ingliż u ser naqsmu l-programm f'żewġ partijiet. Fl-ewwel parti ser nkunu qed nitkellmu fuq l-aħħar żviluppi li kellna fil-kamp ta' Manchester United, filwaqt li fit-tieni parti ser nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn is-sitwazzjoni fin-naħa t'isfel tal-klassifika Ingliża. Għal dan il-għan il-lejla miegħi fuq il-panel kif qegħdin taraw għandna lil Simon Farrugia, ġurnalista TVM Sport, Darren Grech, partitarju ta' Newcastle United, kif ukoll għandna fostna lejla lil President tal-Manchester United Supporters Club Malta, is-Sur Joe Tedesco. Nixtieq nirringrazzjahom tal-lejla aċċettaw illi jingħaqdu magħna għal programm l-intervista. Infakarkom ukoll jekk għandkom xi domanda li tixtiequ staqsu lil membri tal-panel tagħna jew tridu tagħtu xi punt fuq dak li qed jiġi diskuss matul dan il-programm, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni tal-kummenti illi hemm allaċċata ma' din ix-xandira. Qabel ma nibdew bħas-soltu bħalma jiġri f'kull programm li jkollna li jkun hemm il-logħbiet tal-Ewropa League qabilna, naraw naqra riżultati li kellna mill-logħbiet li spiċċaw kmieni fil-UEFA Europa League fejn fost l-oħrajn għandna rebħa ta' 3-0 min-naħa ta' Lazio kontra Lokomotiv Mosca li permezz ta' ħadd-tim ta' Maurizio Sarri issa ser ikun prattikament 15 oħra qed jilgħab decider f'daru kontra Galatasaray għal biex jgħaddu il-miżejr dak il-grupp. Għandna mbagħad il-West Ham illi ikkwalifikata għar-round li jmiss wara rebħa ta' 2-0 għand Rapid Vienna u Celtic illi tilfet 3-2 għand Bayer Leverkusen. Fil-UEFA Europa Conference League tispikka ż-żelqa ta' Tottenham Hotspur ta' Antonio Conte ma' nura ta' l-Slovenja. Żgur li din it-telfa tista' tikkompromettilhom ukoll iċ-ċansijiet ta' kwalifikazzjoni illi Spurs għandhom. Biss wasalna biex issa nibdew ukoll l-ewwel parti tal-programm fejn ser nkunu qed nitkellmu fuq is-sitwazzjoni attwali fih dan Manchester United fejn wara l-aħħar sensiela ta' riżultati nistgħu nsejħulhom hekk diżastrużi li kellhom fosthom it-telfa ta' 5-0 fuq Trafford kontra Liverpool, it-telfa ta' fit-2-0 fid-derby kontra Manchester City u wara l-waqfa jiena nsejħilha umiljazzjoni 4-1 kontra Watford. Ole Gunnar Solskjaer ġie mkeċċi jew irriżenja minn manager ta' Red Devils. Joseph, nibda bik l-ewwel nett, merħba fil-programm l-intervista u nirringrazzjak tal-li bħala Manchester United Supporters Club il-qajtu l-istadina tagħna minkejja l-mument xejn feliċi li għaddejjin minnu bħalissa United kif qegħdin taraw ukoll fil-grafika United fi kriżi. Nixtieq li nibda billi nħu ftit kummenti minn għandek fuq is-sitwazzjoni li għandkom bħalissa fil-klab tagħkom li leħqet ukoll il-qofol bitkaċċija jew riżenja ta' Ole Gunnar Solskjaer. Nsellimlek Antonello, nsellem il-ħabib tiegħi Simon u l-ħabib tiegħi Darren u s-semmija kollha tal-programm. Grazzi tal-istedina. Aħna Baħrin tal-bnazzi u tal-Maltemp, ġifieri l-bnazzi drajni ħafna minna ħafna bnazzi fil-ħajja tiegħi għalmenu fil-kemm fid-dinja. Però dan huwa moment diffiċli għall-United ovvjament, mhuwiex l-ar moment li qatraw l-United fl-istorja tagħhom bla dubju. Huwa moment diffiċli forsi anke minħabba l-fatt illi wara staġun illi fih il-United kienu kważi FA Cup semi-final, final tal-Europa League, it-tieni fil-League. Wara l-akwist li saru ta' ċertu portata Varane, Sancho, mbagħad l-akwist kbir ta' Ronaldo, l-expectations telgħu sparaw il-fuq. Daħħal ukoll fuq dal-programm, l-United kienu għadhom ħadu l-Varane u lil Sancho,
Franċo kien għadu qas konfermat l-aħbar ta' Ronaldo ħarġet wara. U konna qegħdin saħan sitra anka niddubitaw jekk Liverpool kienu x'ħajkunu wieħed mill-kontendenti fl-aħħar programm li kont hawnhekk. Meta llum dak u sabiħ tal-futbol illum qed naraw anzi Liverpool li fl-opinjoni tiegħi mal-Manchester City huma l-iktar ġixtimijiet il fl-opinjoni tiegħi għandhom ċans jelħu lik dis-sena. Ġara fil-United, ovvjament, wieħed jista' jispjekola jsejt ħafna affarijiet, Solskjaer ħankunu biex inkunu korretti, Solskjaer waqaf mal klabb mutual consent, la tkeċċaw laqas ir-reżenja, u naħseb id-deċiżjoni ma kienx mod ieħor kif jistgħu jiġru l-affarijiet. Il-logħba tal-Watford forsi kienet tard wisq, anzi fl-opinjoni tiegħi, għax naħseb illi l-affarijiet kienu ċari, the writing was on the wall, kif kienu qed jgħidu, ġifier qabel l-international, jien fl-opinjoni tiegħi il-move kellha ssir qabel l-international break. Għaliex kif ġiet issa ħalli l-United rebħu din il-logħba kontra l-Villa Real, però setgħu ma rebħux, psikoloġikament il-pers ma jkunux pożizzjoni tajba u setgħu perikolaw iċ-ċans li jkwalifikaw mill-Champions League. Issa ġrat l-United rabħu saħansitra l-grupp bir-rabħaw il-mod kif ġie r-riżultat tal-Young Boys, allura minn issa l-qoddim irridu ovvjament nħarsu l-qoddim nerġa' ngħidlek. Tant hemm raġunijiet li wieħed jista' jispekula dwarhom, l-unika ħaġa li niddisprezza kompletament hija l-kummenti illi ċertu supporters tal-United saħansitra kellhom l-ardir li jiktbu anke fuq is-social media fuq bniedem bħal Solskjaer illi fl-opinjoni tiegħi jien aqqas fuq l-ebda ħadd ma tiktibhom aħseb wara fuq persuna illi f'daw l-aħħar 3 snin ta' dak kollu li kien jafa l-klabb, apparti li kien leġenda kbira fl-istorja tal-klabb u għandu isem ħajħassarulu ħadd. Daw l-ħar 3 snin, biddel ħafna affarijiet mill-sitwazzjoni li sab wara Mourinho. Juri, ma tħadd ma jista' jneħħilu il-fatt li reġa' daħħal kultura, reġa' daħħal l-ispirtu ta' Manchester United fit-tim li kien spiċċa, Mourinho ħalla tim fi stat disastrus, ma ninsewx fl-ma sitwazzjoni kien spiċċa l-klabb qabel ma daħal Ole. Issa, mun wara l-ewwel 3-4 partiti ġara xi ħaġa fit-tim illi tista' tipprova tifhem, però minn barra kulħadd jgħid ħafna affarijiet, però xkun qed jiġri eżattament minn wara l-kwinti wieħed ma jkunx jaf. Jien bħala partitarju mhux coach, jiena mhux qiegħed hawnhekk biex nitkellem b'mod tekniku, però nibqa' skantat kif imbagħad nara l-commitment kollu li kien hemm fil-logħba tal-Villa Real 4 ijiem wara dik l-umiljazzjoni, ħan nirrepet il-kelma li għadt inti kontra l-Watford, l-istess players, l-istess coaching staff, tiġi fiddu. Ma di mhux l-ewwel darba li rajnija, min isegwi l-futbol jaf li jkun hemm bidla ta' coach u bidla anke fil-ground. Jiġifieri ħanejtek. Issa hemm it-test qawwi li ħajġi is-sibt il-ħadd li ġej kontra Chelsea, allura inħarsu l-qudiem. Simon O'Derin, bħala tnej li forsi kontu qed issegwu din il-kustjoni minn barra, ma nafx hekk l-ewwel qed insellmilkom u nirringrazzjakom talli aċċettajtu li tingħaqdu magħna llejla. U t-tieni xtaqtu ħuna l-opinjoni tagħkom li forsi kontu qegħdin taraw from the outside din is-sitwazzjoni. Jiena naħseb illi naqbel ħafna nikkondividi ma' dak li qal Joe fis-sens illi Manchester United dawn nġutu problemi li għaddi minnhom kull tim, dan it's no surprise fis-sens dan ftit snin ilu konna nitkellmu dwar Liverpool li damu 30 sena biex jaħbu l-kampjonat. Kienet tisemmi Liverpool, għax huwa tim wieħed mit-timijiet ewlenin fl-Ingilterra. Mhux semmi timijiet iktar li tfel fil-klassifika għax ma kinux jieħdu l-kampjonat dak ir-ritmu li kienu jieħdu Liverpool. Issa jidher li Manchester United kontra kull aspettattiva x'hemm il-problema u hemm l-analiżi x'ġara eżattament. Kontra kull aspettattiva ġara
illi ġara għax l-acquist li saru fil-close season nistgħu ngħidu kważi mhux ma jagħmlux dawk l-acquisti Manchester United ma kien wieħed mill-aħjar swieq ta' acquisti f'dawn l-aħħar snin. Meta inti ħadd tliet players għal dik ix-xorta. Ġara. Jiena ngħid minn barra player power kien hemm l-inkwit fid-dressing room. Il-players għajdu jisom bħal impjegat, mhux jisom huma impjegati fuq post tax-xogħol. Ġifieri jekk hemm disgwid bejn tnejn minn nies, tlieta minn nies, hekk hemm disgwid kontra id-direttur tiegħek, il-vapur mhux se jimxi sew. Ovvjament, fl-isport il-vapur ma jimxiex sew jidhru ir-riżultati. U hekk ġara Manchester United mhux qed ngħid sorpriża, ma mbagħad tiġi bħal bieraħ kif qal ġew ftit tal-ġranet wara ftit sigħat pratikament wara d-disfatta kontra Watford. U naraw United bla manager, caretaker manager, jirħu bar minn darhom mhux faċli ġewwa Spanja. Jiġifieri hemmhekk diġà bdew jingħataw ċertu risposti għax il-players jiena Manchester United bil-players li għandhom tim biex jisfida għal ref tal-Premier League Ingliż. Ikun ukoll wieħed mit-timijiet li mhux qed ngħid li huwa l-aħjar tim fl-Ewropa preżentement, imma jkun wieħed mit-timijiet li jista' jkun lejn l-aħħar fażi tal-UEFA Champions League għax nara timijiet bħal Manchester City, bħal Paris Saint-Germain, bħal Liverpool stess, bħal Chelsea li huma jidhru tal-anqas bħalissa li huma Manchester United anki naħseb Manchester United taqwa forma tagħhom. Imma mhux li tarhom jiksbu dawk ir-riżultati li minkejja li min jistax wara ter tagħhom jiena wasa ġurtu punt hemm ir-rivalità ma' tim iżomm jew ma dispeċina nara tim bħal dak jiġi umiljat dak il-mod meta għandu dawk il-kwalità ta' players. Inti semmejt il-players u ħanibqa' naqra fuqha din Simon. X'tib ta' responsabilta taħseb li għandhom f'din il-kriżi li attwalment qiegħda taħkem Old Trafford rajna diversi players bħal Maguire u Bruno Fernandes li kellhom lobiet diżappuntanti, Pogba li rajna ħamel dik il-qassata kontra Liverpool. X'taħseb li huma responsabiltajiet li għandhom? Interessanti ta' Pogba. Pogba jiena huwa l-meravilja wieħed mill-meravilji tal-futbol għaliex. Għax dan ma' Manchester United ma tantx ħanamlu hekk. Taraf jagħmel dak il-lob. Mhux issa mhux dan l-istaġun biss. Ma tantx taraf jagħmel xi lob ta' barra minn meta huwa plejer validissimo, plejer tajjeb ħafna mill-aħħar li hawn. Mbagħad taraf ma' Franza u jġennek. Dan xi ħaġa hemm, karattru fil-plejer tipo bħalma kien jew huwa Balotelli, biex xi ħaġa ikun hemm żgur. Issa il-plejers il-problema dan u nerġa' nsemmi dak l-ewwel ġew, ma tistax inti tippunta subajk u tattakka ikona jew leġġenda għanidu ta' Manchester United bħalma huwa Solskjaer. Dan iftakru illi kemm tal-klabb bħala plejer anki dim glorious moment ta' treble fl-1999 dak il-famuż gol tal-UEFA Champions League wara kusta ta' sessja plejer fuq Bobis. Ma huwa parti kbira mill-istorja ta' Manchester United ta' dik l-era tan-90s u ftit wara. Ma nistax ninsa dawn l-affarijiet għax ma ħadmitx it-tmexxija tiegħu bħala ġifieri. U sfortunatament fil-futbol, u għax ma jistax iżur mod ieħor, minkejja li possibilment huma l-performers ħafna mit-tort li ġara huma ħanemlu ta' parti għax ma jistax il-players wara mhux l-iskwadra wara, ta' forsi jista' jkun ta' klikka mill-players. Imma il-giljottina ta' fuq minn dinżel dejjem fuq il-manager. Għax dik iktar faċli, ma jistax inti tneħħi nofs it-tim. Jiġifieri, sfortunatament il-players illum il-ġurnata qar minn qabel, illum il-ġurnata l-players għandhom saħħa kbira,
hemm l-aspett finanzjarju, hemm l-aspett ġifieri. Allura ngħid jiena il-plejers illum saru jiddominaw il-futbol, jiddominaw it-timijiet. Rajna timijiet fit-tazza tad-dinja, darba nkunu Franza, illi jiddefendu t-titlu bħala champions u laqqas jiġbru punt bl-istess timijiet aħjar ġieli mbagħad joħroġu wara illi kien hemm problemi fid-dressing room. Dik realtà. Sa dan it-tant ukoll qabel ma ndaħal il-Derin fl-istorja għandna aġġornament mill-UEFA Europa Conference League, Roma jiftħu l-iskor kontra Zorya Luhansk, Carles Perez jiskurja għat-tim ta' Roma u fil-UEFA Europa League Patson Daka jiftaħ l-iskor għal-Leicester City kontra Legia Varsavia. Għal-daqstant daw żewġ logħbiet bħalissa qegħdin bl-iskor ta' 1-0. Derin, xtaqt l-għanet merħba fil-program l-intervista, naf li din kolja l-ewwel darba li qed tingħaqad magħna, xtaqt nisma' tiegħek fuq il-kustjoni Manchester United qabel ma mbagħad nagħti il-mikrofonu l-ġew biex ikun jista' jirrispondi għal dak li qedtu intom. Mela, nsellem lilek Antonella u l-ħbib tiegħi Joseph u Simon. Bażikament il-ħbib tiegħi qalu kollox, għal meta tkun l-aħħar tisma' kważi qalu kollox. Ġiex affarijiet li laqtuni ħafna huma l-ewwel net, irridu niftakru li Manchester United għaddejjin minn żmien fejn kull coach illi qed jingħata l-ispazju li jista' ikollu x-xorti u l-privileġġ illi jikkoċċa lil dan it-tim glorjuż hija dejjem in the shadow of Sir Alex Ferguson. So minn hemmhekk irridu nitilqu, mhijiex ċajta illi timla dak it-tip ta' żarbun. Kien hemm diversi coaches kollha kienu ta' CV kbira illi pruvaw jimlew dan iż-żarbun, coaches illi kienu mal-United telqu minn mal-United u għamlu reġgħu suċċess. Wieħed jiġi niġu moħħi David Moyes bħalissa bit-tim ta' West Ham, però mhijiex faċli biex nitilqu minn hemmhekk. Però Solskjaer naqbel ħafna ma li qal Joseph illi minkejja kollox naħseb kien l-iktar coach illi irnexxielu minkejja kollox u minkejja d-diffikultajiet, minkejja players leġendi tal-United stess illi fuq il-medja soċjali, fuq il-televiżjoni, ċertu kummenti forsi seċaw kienu evitati, nemmen li dan il-bniedem Ole Gunnar Solskjaer irnexxielu idaħħal ċertu stabilità. Stabilità illi l-United m'għandhomx, ma kellhomx u ma kienux qegħdin isibu minn mindu kien hemm mitluq ta' Sir Alex Ferguson. Ovvjament it-triq ta' Ole Gunnar Solskjaer ma kienx faċli. Għamel li seta, però il-ħabib tagħna Simon semma xi ħaġa importanti ħafna, il-player power. U jiena niskanta kif nara ċertu players bħal mettu tajjeb intom illi dana kombinazzjoni wara tluq ta' dan il-coach kontra l-Villarreal dawn il-players qisu daħal fihom xi ħaġa sopranaturali u reġgħu bdew jagħtu l-frott tagħhom. Illum il-players għandhom saħħa tremenda. L-iktar ħaġa faċli li tista' tagħmel huwa li tkeċċi coach u mhux tkeċċi 11 il-player. So ħafna drabi l-ewwel li ma jlaqqata ikun il-coach. Tista' jkun mistħoqqa tkeċċija, tista' tkun intortament. Jiena nħalli fidejn il-supporters u l-pubbliku li tisegwuna biex jiddeċidu huma. Però llum il-ġurnata iwa sfortunatament il-player power tilab irwol kbir, tiddeċiedi il-min jikkowċaħħa u jekk il-players hemm il-famuża kelma l-Ingliżi jħobbu jsemmuha ħafna meta l-coach jitlef id-dressing room. Sfortunatament ikolli ngħid iwa illi Solskjaer dal-aħħar jew ma riduħx il-players, tista' tgħid jew tilef id-dressing room, però nemmen u naqbel ma li qal Joseph Tedesco ħafna jiena illi ċertu kummenti żejda kienu inaċċettabbli, mhumiex mistħoqqa, speċjalment meta ikollok leġenda ta' din il-kwalità illi ta' ħafna lil dan il-klabb, ta' ħafna lil dan il-klabb glorjuż u żgur kien jistħoqlu ħafna ħjar. Però dik hija r-realtà. Jekk il-players ma jkunux iridu jilagħbu għall-player, l-effef ħaġa li tista' tagħmel huwa li tibdel il-coach u mhux tibdel l-iskwadra. Jiena fil-fatt nistaqsi domanda
illi domanda naqra ġenerali issa. Cristiano Ronaldo, l-argument Cristiano Ronaldo għanna wkoll il-production team meta konna qegħdin nagħmlu l-programm, konna qegħdin niddiskutu dan l-argument illi wkoll nixtieq nagħmel parentesi żgħira nirringrazzja l-production team il-Mark Schembri li wkoll jgħin ħafna biex nagħmlu naqra summary ta' dak kollu kien qed jiġu nistgħu nistaqsu. Fl-aħħar 5 staġuni fejn kien hemm Ronaldo dejjem kien hemm tibdil fil-coach. Solskjaer, Pirlo, Sarri u Allegri għall-inqas fil-perjodu li Ronaldo kien ma' Juventus. Jista' jkun li Ronaldo hija l-problema? Ma nafx. Forsi Simon? Jiena jekk titl opinjoni tiegħi, jiena nemmen illi meta qed tikkoċja persuna, leġġenda, mela jekk irid nsemmu Ronaldo, bejn Messi u Ronaldo daw l-aħħar 10 snin dawn it-tnejn bejniethom iddominaw il-futbol. Nafu x'ġara meta Messi ġi sostitwit mill-Paris Saint-Germain, spotlights kollha fuq Pochettino, għalfejn dan ġie mibdul, eċċetera. Fil-każ ta' Ronaldo li huwa s-suġġett tal-lum, jiena nemmen illi mhijiex faċli le illi mhux tikkoċja għaliex Ronaldo m'għandu bżonn il-ħadd min jikkoċja, però mhux faċli li tikkontrolla. Jista' jkun ukoll u m'għandix dubju illi players bħat-tip ta' Ronaldo ħajkollu ċertu sej fid-dressing room. Jiena naħseb li anka sej fejn tidħol anka formazzjoni jekk tittejtek. So hija nemmen illi jekk Ronaldo, forsi Joseph jista' jidħol iktar fid-dettall fuq għax iktar intis fuq il-klabb tal-United, jiena naħseb illi jekk Ronaldo Solskjaer ma kienx il-favorit tiegħu, ma nemmenx illi s-sitwazzjoni se tattejn. Joe, fidek biex twieġeb. Fuq l-argument li semma Derin fuq Ferguson, din hija repetizzjoni ta' xġara wara li kien telaq Sermet Busby fil-bidu tas-sebgħinijiet. Jekk tħares lejn l-istorja tal-United u tipparaguna, qed tara bniedem li għamel ħafna snin hemmhekk fuq 25 sena, Ferguson għamel ftit iktar, kienu l-ikbar żewġ eri tal-United, kemm ta' Busby u kemm ta' Ferguson, wara Busby 4 snin wara l-United saħansitra waqgħu fis-second division dak iż-żmien. Ġifieri daqshekk kien il-klabb spiċċa f'sitwazzjoni diffiċli. U għalhekk semmejt fil-bidu tal-programm illi l-United għaddew minn mumenti ħafna iktar koroħ minn dan u kollox jista' jiġri fil-futur. Ferguson kif wieħed enka forsi seta' jħoss meta inqalat il-famuża ġurnata li Ronaldo suppost kien sejjer mas-City u mbagħad daqqa waħda qisu inbidlu l-affarijiet ftit sigħat u Ferguson ġi ikkwotat u qatt ma smajt li xi ħadd innega illi kellu sej fil-fatt li Ronaldo reġa' lura mal-Manchester United. Allura dik tfisser illi b'xi mod jew ieħor Ferguson b'Solskjaer hemmhekk u b'Mike Phelan hemmhekk u b'Kerrick hemmhekk xi tip ta' influenza bla dubju jkollu. Jien mhix qiegħed f'dik id-dressing room ma naħdimx hemmhekk imma inħoss illi permezz ta' dawn in-nies kienet għandu xi sej. Xi ħaġa li ma kellux Mourinho, Van Gaal, forsi seta' kellu Moyes dak il-ftit xhur li għamel. Però għax kienet l-għażla tiegħu. Ferguson għandu sej. Sakemm ikun hemm il-manager illi jkun taħt il-wings tiegħu kienet għandu sej. Jiena fuq il-każ ta' Ronaldo, jien meta l-United ħadu Ronaldo, mhux ħan nispjegalek hawnhekk għax ma nistax nispjega bil-kliem il-pjaċir li ħadd u għax kienet xi ħaġa. Jien emment dejjem il-ħolma tiegħi. Dejjem bir-ritratt tiegħu hawn jiena kif ma li ma klabb klien, ġifieri kulħadd ikollu l-plejer favorit tiegħu. Jiena kont nemmen il-11 draw li ġabu l-United is-sena l-oħra illi ddistakkawhom mal-Manchester City is-sena l-oħra kienu Ronaldo kien dak il-plejer li minn dak il-11 draw rebħek 8 minnhom dawk il-logħbiet.
Infatti, jekk tara l-lobet Liverpool United, il-robet Villarreal Home, l-Atalanta, dejjem kien hemm Zampino Ronaldo, dejjem. Fil-fatt fil-Champions League Ronaldo skurja f'kull logħba. Skurja f'kull logħba, skurja l-gowl kruċjali. Skurja Eżattament. il-gowl li jagħmel id-differenza, il-gowl li rebħek. Inti Jiġifieri logħba ta' draw. Eżatt, il-gowl mal-Atalanta fl-aħħar, il-gowl mal-Villarreal f'Old Trafford. Però ovvjament dana jidħol egos bħalma jidħlu l-egos tal-players kollha. Ġie hemmhekk suppost kellu kollega tat-tim nazzjonali tiegħu ta' pajjiżu Fernandez, inqaraw spekulazzjonijiet anke saħansitra minn ħajat il-penalty u mhux ħajat il-penalty. Ġifieri illum irridu nifhmu wkoll l-element tas-social media, l-element tal-media stess, tantu b'saħħtu li awtomatikament xi tip ta' ma jistax tiġi assolutament inti agnostik minnu dan, ġifieri ma tisma' xejn, ma tistax. Allura hemm pressure kbira fuq il-media. Issa kemm inti kapaċi tikkontrolla d-dressing room. Jiena naħseb jiena fuq social għandi ħafna pożittiv xi ngħid, però ukoll ma qbilx ma' ċertu deċiżjonijiet illi speċjalment tal-istaġun f'selezzjoni ta' tim, imma jiena bħala supporter. Jiena kont ngħid jekk mhux qed nilagħbu tajjeb, jekk għandek il-midfield players, jekk il-United ġabu player bħal Van de Beek, għaliex ma tippruv, għaliex ma jilabx dan, għaliex qatt ma jilab. Questions tiegħi ta' supporter, għax ovvjament nixtieq it-tim tiegħi minn qudiem. Question marks kelli. Però il-fatt li ħatajt isma' dana kellu coaching staff miegħu illi ħadd minnhom qatt ma coacha klabs kbar, qatt minnhom li għandhom xi track record. Da kollha tista' tpoġġihom ħdej xulxin u tgħid qed tara kemm Solskjaer ma kienx manager tajjeb, però ma tistax teskludi minn fejn kien il-United meta ġie Solskjaer u fejn kienu sa qabel dawn l-erba' logħbiet dal-ħames logħbiet diżastrużi li kellna. Għax fil-bidu tal-istaġun qabel it-telfa ħow Aston Villa mhux qed titkellmu xi 4 xhur ilu dan, qed nitkellmu xahar u nofs ilu. Qabel it-telfa ta' Aston Villa li ġiet fl-10 ta' Novembru, li ġiet ġiet f'Ottubru. Ġifieri mhux qed titkellmu ħafna l-bogħod. Il-United kienu għadhom qed jiġu meqjusa bħala contenders għall-kampjonat. Ġifieri dawn l-affarijiet inbidlu. U mbagħad wieħed isaqsi dan l-istess Maguire li rajna fil-Euro, dan l-istess Luke Shaw li rajna fil-Euro, dan l-istess Fernandez li rajna l-istaġun li għadda. Wieħed isaqsi. Ovvjament jibdew jippuntaw lejn dak li semma Simon, il-player power imma jekk ħadd tagħmel rivolta kontra manager, ħadd tagħmel rivolta kontra xi ħadd illi almenu kif jidher fuq barra jidher li hu a nice guy, ma nafx. Oramai għalhekk dan tista' tispekola kemm trid, però il-United issa qegħdin fi stati ħarsu l-qudiem illum hemm ejdud kbir illi jistgħu ikunu waslu 50 ma' Ralf Rangnick, il-Ġermaniż soldat tal-azzarla qed insejjaħlu jien dan allura wieħed. Qabel ma mmorru fuq Rangnick Joe, għaliex għandna wkoll domanda mingħand kumment mingħand wieħed mill-segwaċi tagħna li wkoll xtaqt illi nelabora naqra fuq u nsaqsir naqra kummenti fuq ukoll. Mark Trapani fejn għalilna fl-opinjoni tiegħi il-United wara disfatta fil-finali tal-Europa League ħafna players importanti tilfu l-fiduċja fil-coach. U din smajta minn diversi partitari ta' Manchester United illi Solskjaer kellu jitkeċċa qabel wara l-finali tal-Villarreal. Ma taħsibx li it-keċċija forsi kienet saret kemm xejn tardiva taqbel ma minn jgħid Solskjaer kellu jitkeċċa wara l-logħba tal-Villarreal? Le. Tlifna l-final wara 22 penalty, rekord assolut final. Ġifieri ħajja ma ngħidux li dina kien dinha lotterija kbira kieku dak il-21st penalty. Inti fuq il-Villarreal u skurjaw l-United, dana jibqa' magħruf li rebaħ tazza Ewropea. Ġifieri qed titkellem fuq lotterija kbira. Il-punt li qed jiġu huwa minnu dan, semma l-Euro ġew, jgħidu x-xenarju. Inti tista' il-United waslu sal-Europa League sal-final u tilfuha bil-penalty. L-Ingliż waslu sal-final u tilfuha bil-penalty.
il-mertu li tim ma sal-final. Anke kitlifa open play ta' għaw fil-90 minuta. Final, finalist. Fil-Olimpiadi, medalja tal-fidda. Tajjeb, runner up. U koll, Pero mbagħad bħalma jgħidu second is the first of all losers. Xinija, Pero Antonella? bħalma jgħidu wkoll ħandu kun naqra spunt minn kumment li ntqal fil-Formula wieħed second is the first of all losers. Ok. Imma inti ma tistax, allora l-Ingliżi għax tilfu bil-penalties kontra l-Italja. Allora daw il-Southgate neħħieħ, fil-punta li semmejt inti fuq Solskjaer wara mixjaq ħadik bħal Solskjaer li wassalhom sal-finali tal-Ewropa League kieku nataw 22 penalty ta' niftakarax dik kienar demonju rajtu dak il-penalty sa' ma sew jispiċċaw għattu konċolu ħarix mixru għax fiskija ta' filgħodu. Jagħtu. Imma apparti ċajt, il-punt qiegħed hawnhekk. Penalty moti differenti u kien jibda l-xenarju kollu. Ġifieri minn possibilità ta' United illi rebħu l-Europa League u l-Solskjaer eroj għal naħa l-oħra. Ma rebħux it-tazza, qed inwaħlu Solskjaer u tkeċċa Solskjaer mbagħad wara bidu diżastru tal-kampjonat. L-istess kif qed ngħid paragun l-Ingliż kieku il-lotterija kif jisejħula tal-penalties. Ġiet mod ieħor, għaxna ma kienx hemm ġifieri xi 1000 penalty differenza, x'kien jiġri? Mela l-Italja ħarġet rebħet darbtej il-kampjonati tal-Ewropa u l-dassa, kieku kienu ġew waħda kull wieħed rebħuha sewwa. Southgate kienu iktar oroj milli għall-Ingilterra stess sollu ma xan kiġġedollu kontrat. U kien iżdied qabli Italjani, u mbagħad kienu kun taħt pressjoni Mancini kif bħalissa jiġri affarijiet żgħar li jibgħu totalment ma tistax inti tagħmel tassessja fuq telfa ta' finali. Le, iktar ngħid fuq jiena l-unika kompetizzjoni li neqpa nissostniena li l-iktar kompetizzjoni ġusta u li tintraba mill-aħjar tim huwa kampjonat domestiku. U ta' ċertu punti Champions League u l-Europa League. Għaliex? Għax jintlab fuq firxa ta' staġun sħiħ, għandek il-momenti diffiċli ta' tim, il-momenti tajba, il-momenti mutaqsan tajba. Ara kampjonat ta' tazza ta' dinja, bħalma l-Euro, bħalmija il-tazza ta' dinja fuq livell ta' clubs. Dawk ħajn tlabu l-eftem ta' tleġġi maċċar, jista' jkollok it-tim li pika dak il-ħin, jkun hemm element ta' fortuna illi taħkmek dak il-ħin, nuqqas ta' injuries ħafna fuq staġun sbieħ, il-fortuna mhux se taħkmek id-9 xhur kollha. Ġifieri għandek ħafna xenari. Allura nemmen jieneħe illi ma tistax inti toħħal kollox fil-coach, mbagħad speċjalment titlef finali kif tilef Solskjaer fuq l-Europa League. U fl-isfond Simon kellek ukoll il-fatt li t-tim spiċċa fit-tieni post. Spiċċa fit-tieni post, quarter final tal-FA Cup, semi-final tal-League Cup. Issa wieħed jista' isaqsi questions kif jgħidu l-attitudni li t-tim ħaf il-final qishom ħarġu fil-ground diġà jafu li rebħu għax il-Villarreal u mhux ir-Real Madrid. Tiġri ta' niftakar da bħal Liverpool, nisselva Malala Veski, no? Eżatt. Kienet bil-Golden Goal dak iż-żmien. Kultant tibqa' meta tim ikun baxar players kontra 11. Kultant taħdem kontra min ikun bi 11. Għaliex? Għax tħodd dik il-complacency, ikollhom dik il-konfidenza, ma taħdem kontri. Affarijiet li jiġru. Ma ngħidx jiena ħarġu b'xi konfidenza ġew b'xi ksuħat fil-finali kontra Villarreal. Anzi. Villarreal għamu l-okkazjoni, ġara li ġara. Du iktar approach defensiv tajtom jena. Sewa wis, għanna kummenti Felix Gallia, laqwa proset Joseph Tedesco, Melvin Farrugia, qed jgħidilna Daring Grek Legend u Manuel Farrugia qed jgħidilna watching iżżed aġġornamenti, Leicester City telgħu għal 3-1 kontra Legia Varsavia, James Madison u Wilfred Ndidi jiskurjaw 2 għal Foxes
u Filip Mladenovic għal Pollakki fil-waqt li Zaniolo jżid ħorra Roma 2-0 biex nagħlqu l-ewwel parti kienet kemm xejn twila. Se naqsam fit-tnejn għal daqstant nitlob risposti kemm xejn fil-qosor għax diġà dom niżet mis-soltu ma naħseb li kienet dovuta llum. Ralf Rangnick, taħsbu li huwa l-bniedem ideali għal din is-sitwazzjoni? Naf li ġew beda jitkellem fuq u għal daqstant ħalli fidejk. Rangnick li apparentement se jiffirma kuntratt ta' manager temporanju sal-aħħar tas-sena u mbagħad se jiffirma kuntratt ta' sentejn bħala konsulent. Director of Football mela. Dak id-direttur li naħseb għandkom bżonn. Le, l-United għandhom persuna li qed jagħmel dak ix-xogħol u naħseb li f'dawn l-aħħar transfer market inħasset ukoll l-impatt li daħlu persuna posta biex jħendilja transfers. Ma nafux dak l-aspett ta' nitkellmu fuq Rangnick, jiena fuq Rangnick kif għadlek qabel il-programm li naf huwa dak li qrajt, allura rrid inkun preżuntuż biex ngħid niġi u ngħid iva ta' is the right man. The proof will be in the pudding, l-unika ħaġa li nista' ngħid huwa li minn dak li qrajt u minn dak li smajna huwa persuna dixxiplinat ferm u deep down għalmenu minn hawn barra jien qed nara li d-dixxiplina hija waħda mill-affarijiet illi tidher nieqsa fit-tim tagħna. Meta tara ċertu żbalji week in week out minn ċertu players sa ċertu portata, wieħed jibda jgħid isma' jista' jkun isma' d-dixxiplina m'hemmx biża' tagħna m'għandhomx ċertu responsabilità tal-flok li qed jilbsu, allura jekk ġej persuna li huwa dixxiplinat kif qed jgħidu I am looking forward. Imma the proof will be in the pudding. Sewa wis, l-aħħar domanda mela qed jissemmu wkoll diversi smijiet issa qed nitkellmu fuq il-manager għas-sena d-dieħla fosthom Mauricio Pochettino, Brendan Rodgers, Erik ten Hag. Il-min taraw illi jista' jieħu dak il-post ta' manager ta' Manchester United u probabbli kif qed jgħidu l-istaġun li ġej. Tibda inti ġew mbagħad sajjuna Jiena min ħajkun il-manager tal-United tal-istaġun li ġej m'għandix idea. Għalissa jekk ħajjiġi dan Rangnick u għadha mhix konfermata mill-manunited.com allura però konfermata minn siti ta' portata kbira par Reuters u l-Sky, allura jidher li xi tip ta' arranġament hemm. Jiena nixtieq nagħti ċansel dan il-persuna ħanara naqra kif ħajfittja fit-tim. Kieku kelli nagħżel għax biex tgħidli isma' matini isem, naħseb illi minn dawk li semmejt Pochettino li mhux ewwel darba li semmu mal-United u deep down nemmen illi xtaq jikkoċja l-United fl-istorja tiegħu. Ma tantx jimlik fiduċja b'riżultati li ġab timijiet kbar li kellu li kien qed imexxi, forsi anke s-sena l-oħra dana rnexxielu jitlef il-kampjonat Franċiż, Illum qed jibbenġa tim kollu stilel u nemmen li huma wieħed mill-kontenduri għal-rep tat-titlu Ewropej. Jiena kieku kelli nażel Pochettino. Ġew, tim kollu stilel però beatable ukoll jom il-bierħ ġifieri fis-sens mhux qed ngħid li Pochettino mhux coach tajjeb għax anke wassal l-Tottenham sal-finali tal-Champions League. Imma xorta waħda dan għandu tim li għal dan l-ewwel meta kien jitkellem fuq Ronaldo għandu tim m'għandu bżonn manager. Dan inti li jkollok players għal Neymar, għal Mbappe u Messi. Semmi dawk it-tlieta issa kun semmu ma nifhux ikollok il-Donnarumma goalkeeper reserve. Tajjeb. Għandek tim ta' klassi. Però xorta waħda dan it-tim ġifieri ma ngħidx jiġifieri illi ikun hemm dan il-coach ma' Manchester United għalhekk naħseb u qisu God sent. Naħseb jiena li United ħamlu
il-homework tagħhom sew, dik kienet id-deċiżjoni illi għalissa jinħatar interim coach, mhux faċli jsib interim coach, ma ninsewx ħan nitkellmu fuq Manchester United kont ikollu x-xewqa li xi darba ieħor jikkoċja lil dan il-klabb glorjuż. U jidher li l-problema short term hija solvuta minn dak l-aħbarijiet li taraw l-aħħar sigħat, issa il-long term żgur li diġà bdu jaħdu fuqha, żgur diġà għandhom ismijiet, però li hu żgur ukoll li mhux se jaġlu. Mhux se jaġlu u nemmen li kunu prudenti li l-coach jixtieq tħabbar ma tmiem l-istaġun għax mhux se tħabbar ma tagħmel sens li tħabbar il-coach f'Frar jew f'Marzu. Ġifieri ġratta minn timijiet li jgħidu sena li coach ħajkun dan il-da. Imma naħseb anke għall-benefiċċju tal-coach li jkun hemm l-interim coach u però x-xogħol ikun sar diġà beda jsir u ma jridux jaġlu, ma jridux jagħmlu ċertu żbalji għax United ma jfilħux illi ma jkunux pereżempju sena wara oħra fil-UEFA Champions League meta għandek l-aspett finanzjarju li huwa importantissimu għajdli bħalma ġie akkustat lura Ronaldo aktar milli biex isolvi il-problemi li nista' kellu t-tim li jgħin lit-tim għax minkejja li għandu l-età li għandu xorta għandu plejer validu ħafna fil-kostanzi tiegħu. Imma hemm l-aspett ta' merchandising li kulħadd minn ra il-pounds, shillings and pence jaf x'sewa lil Manchester United u x'ritorn kbir kien hemm biżbissek ħares lejn l-ammont eżorbitanti ta' flokkijiet li nbiegħu qabżu ħafna sales. Li kellek it-tieni isem Simon. Numri kbar x'inhu għad. Però li kellek it-tieni isem għas-sena d-dieħla? Issemmew ħafna, fis-sens jifhem jista' jiġi pereżempju ħafna semmew. Il United damu ma kien neħħew il-sors għarax kieku Conte kien jispiċu ma' United. Temmit. Issa, Conte qiegħed fejn qiegħed. Possibilment qiegħed hemmhekk. Ma l-innejt ħaġa, il-futbol pratikament it's another politics. A day it's too long. F'ġurnata jinbidel ix-xenarju kompletament, jispiċċelek coach minnaħa, jiġi available, aħna ma nafux minn issa ta' Mejju li ġej kemm il-coach ħajt neħew, u jista' jkollok coachijiet ta' ċertu portata li ma jibqgħux fit-tmexxija ta' tim. Ħajja ngħidu, ħansemmi. Eżempju, ħeneħdu x-xenarju tal-Italja li għedha fil-playoffs, li ma taddix għal-World Cup. Mancini qed ma' coach Taljani minn kelli rebaħhom il-Euro, 99% le. Tajjeb. Jiġifieri da jiġi available. Bħal hemm timijiet nazzjonali oħra li għandhom coaches ta' ċertu portata, allura il-konsiderazzjoni tkun imkien isiru. Ma tistax issa għadna kmini wisq, tant jistgħu jinbidlu affarijiet. Għalhekk il-United tkunu għaqlin illi taw iċ-ċans illi they buy their time biex finalment jagħmlu għażla tajba. Darren, kumment fil-qosor minn għandek? Jiena rigward Ranjik sirt nafu ftit ġematilu, bdejt ninteressa ruħi fih għaliex kien hemm Newcastle ukoll it-tim li nissempatizza miegħu jiena li kien approachjah ukoll. Però aħna Newcastle approachjah bħala director of football, però kien interessat illi jikkoachja. Newcastle kellhom ħsibijiet oħra fejn jitlu coaches, so ma kienx wieħed mill-mażulin. Però milli rajt jidher persuna interessantissima illi he can easily prove people wrong. So min jaf min ikun Radnik jaqtax figura tajba u jibqa' bħala coachu. Jiena biex ma noħodlok fit-tul, jiena dejjem inħobb persuni fil-futbol illi they want to prove himself. U naħseb illi coach bħal Brendan Rodgers jiena naraħ bħala coach ideali, coach illi diġà wera kemm huwa diġà wera l-abiltajiet tiegħu. U nemmen li huwa
bniedem bħal Brendan Rodgers kieku jkollu jitħalla, jaħdem, jingħata l-ispazju tiegħu u ituħ is-support illi jistħoqlu, jiena nemmen illi bniedem bħal dan tista' tibni tim madwaru. Ovvjament, jekk inti titmur għal big name, ovvjament hemm managers bħal Zinedine Zidane illi faċilment illi tista' tmur għalihom u klabb bħal United jattira lil kulħadd. Ten Hag huwa isem ieħor illi huwa interessanti ħafna, però dana diġà għala kemm il-darba illi għandu proġett bl-Ajax u jixtieq illi jispiċċa. Kikolli nażel Brendan Rodgers. Tajab wis, mela, grazzi l-mistednin tal-li u koll kena diskussjoni interessanti, iva f'titwila imma kemm xejn dovuta rigward is-sitwazzjoni ta' Manchester United, nifqu għal-blok qasir ta' reklami, fit-tieni parti tal-programm mbagħad nibdew nitkellmu ftit fuq it-timijiet li attwalment jinsabu fuq in-naħa t'isfel tal-klassifika tal-Premier League. Ibqgħu magħna għaliex dalwaqt inkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Offerta unika għal Black Friday, skont ta' 15% fuq affarijiet ta' FR Tech u Spartan Gear. Dan u iżjed minant Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura għal programm l-intervista, l-programm ta' diskussjoni illi aħna tal-Kamra Sportiva ntellaw kull nhar ta' ħamis fejn il-lejla flimkien ma' Simon Farrugia minn TVM Sport, Darren Grek illi jidher illi bħalissa mhux qiegħed disponibbli, partitaru ta' Newcastle u Joe Tedesco, l-President ta' Manchester United Supporters Club Malta, qegħdin nitkellmu fuq l-aħħar żviluppi illi għandna fil-Premier League Ingliż. Għandna wkoll diversi kummenti u nfakkarkom li min jixtieq ukoll jgħid tiegħu fuq dak illi qegħdin nitħattu fuq issa. Intom tistgħu tagħmlu dan billi tgħaddu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni illi hemm apposta fil-allaċċata appuntu ma' din ix-xandira. Aġġornamenti mill-UEFA Europa League, Roma qiegħda anzi Leicester City 3 Legia Varsavia 1, riżultati oħra mir-Rangers qegħdin jirbħu u ħebxejn mal-Sparta Praga, Monaco 2-1 ma' Real Sociedad u PSV Eindhoven u ħebxejn mal-Sturm Graz. Conference League Roma 2 Zorja xejn, Famagosta 1 Gent xejn, Bodo Glimt 1 CSK Sofia xejn. Mela, għanna u koll diversi kummenti, Radima Razzopardi, jina naħseb illi jekk Ragnik imur tajjeb jibqa u bħala manager ta' Manchester United. Insellem u koll il-Jonas Grandolli jgħat isegwina, u koll diversi nisoħra għedin indikaw li għed isegwuna fostom Joseph Munro, Vince, Lou u Christian Muscat. Neġu issa biex nitkellmu ftit fuq it-tieni parti tal-programm tagħna, is-sitwazzjoni finħat isfel tal-Premier League Ingliż fejn attwalment jekk naraw l-ħar ftit postijiet għandna lil Brentford illi għandhom Brentford, Aston Villa, Watford għandhom 13 punt kull wieħed, Leeds 11, Burnley 9,
Norwich City 8 u Newcastle United jinsabu f'ih il-klassifika b'6 punti. Nixtieq li nibda b'kumment ġenerali fuq minnaħa tal-membri tal-panel fuq din is-sitwazzjoni fiż-żona l-ħamra tal-Premier League jekk jogħġobkom. Darba ħanibda minn Darren u Simon għaliex huma l-iktar ħansejħilhom hekk interessati fil-kwestjoni u mbagħad nixtieq ukoll nisma' minn Ġew jekk jogħġbu. Darren, fidejk. Fidejja. Mela, bħala supporter ta' Newcastle, ovvjament, il-klassifika hija waħda illi tibża tħares lejha. L-istorja turina illi il-pożizzjoni li jinsabu fiha Newcastle illi għadna minn rebħa turi illi qatt ma kien hemm tim fl-istat li qegħdin fih aħna illi irnexxielu issalva fil-Premier League. Jiġifieri it-tela mhux tal-li hija għat-tela imma midluka bis-sapun u b'kollox ma fejn tqabbad tiżloq. L-affarijiet iwa jidru diffiċli ħafna għalina speċjalment. Minkejja li saret it-takeover, minkejja li ħafna nies qed jgħidu li aħna the richest club in the world, minkejja li bdilna l-coach, minkejja il-feel good factor illi reġa' daħal lura fil-klabb, minkejja il-fan base enormi li għandu il-klabb tagħna, dana mu ħajibdel xejn għall-inqas sa Jannar qabel ma jerġa' jinfetaħ is-suq ta' trasferiment u blajnuna ta' dan is-suq aħna forsi nkunu nistgħu nagħmlu irtokki li għandna bżonn biex it-tim ikun jista' għall-inqas jagħti prestazzjonijiet biex għall-inqas inġibu l-ewwel rebħiet tagħna u nkunu nistgħu insalvaw. Bl-introduzzjoni ta' Eddie Howe illi ta' min jgħid illi jiena kont ferħan ħafna b'dana il-manager għaliex bħalmet l-ewwel jiena jogħġbuni dawk it-tip ta' managers illi jkollhom potenzjal, però minħabba t-timijiet limitati li jkunu dejjem kienu magħhom ma setgħux juru il-vera potenzjal tagħhom. Jiena nemmen illi ħajkun hemm titjib fil-prestazzjonijiet anke l-plejers kif iħarsu lejn minn issa l-qoddim lejn il-logħba għall-inqas għandna naraw titjib dak li huwa logħob, però żgur illi hemm ħafna xi jsir, hemm ħafna xirtok li jrid isir biex b'miraklu ngħid jiena it-tim ta' Newcastle jirnexxielu jsalva. Apparti Newcastle illi tara fil-qiegħ tal-klassifika timijiet bħala Aston Villa u Leeds United hija xi ħaġa li dawn tliet clubs flimkien huma sinonimi mal-Premier League, dejjem kważi tista' tgħid illi tabraċċhom mal-Premier League u hija ħasra li dawn it-tliet clubs jinsabu fejn jinsabu. Jiena nemmen illi hemm materjal biżżejjed għall-inqas fit-tnejn minnhom Leeds United u Aston Villa li jirnexxielhom jagħmluha. Kif diġà tan Newcastle wieħed irid jara, triq hija diffiċli ħafna. Simon? Naqbel ħafna mal-affarijiet li tkellem u punt li semma Darren. Il-pożizzjoni llum il-Premier League sar diffiċli ħafna. Sens mhux faċli u billi tilab ċertu loviet, tisir investiment qawwi mill-clubs, il-finanzi m'hemmx level playing field għaliex għaxejn ovvjament it-timijiet li qegħdin fil-Champions League pratikament sena wara sena jirrepetu dawk il-prestazzjoni tiklu fil-Champions League allura l-spending power tkun ħafna ikbar u allura dejjem qed tidher dik id-disparità. Inkella jkollok timijiet li jissorprendu bħalma huwa West Ham din is-sena li jkollhom prestazzjonijiet tajba u l-istess jisabu fin-naħa fuq tal-klassifika. Dwar Leeds u dwar Newcastle tittara jiena nemmen li risqin bil-mod il-mod lejn il-wanter tal-kampjonat għax 12 logħba tniesel dan il-klabb bil-mod il-mod fada ħafna u ħafna logħbiet x'jintlabu u ħafna punti x'jintrebu u ħafna punti x'jintilfu. Jannar jista' jkun determinanti għal Newcastle ukoll xi akkwisti li jistgħu jagħmlu sa li ovvjament hemm it-takeover wieħed jistenna u jara jista' jkun Jannar ikun mhux qed jittartu imma
mhux faċli tirkupra l-punti li tkun tlift. Però rajna timijiet li salvaw, kienu fl-aħħar filmi li tuħan xilom jisalvaw. L-eżempju għat iġini frasi l-Great Escape tal-West Bromwich Albion fl-2004-2005 per eżempju. Affarijiet li ġraw, mela li affarijiet li ġraw, affarijiet li xi darba oħra li jiġru. Sens da bħalma jkollok tkeċċ ħażina, jista' jkollok tkeċċ tajba. Kważi qasam bżonn kultant ikun hemm l-irtok għax dan hemm players ta' kwalità wkoll. Ma nitkellem dwar Leeds li nansegwi b'mod regolari l-istess, jiġri ġara din is-sena kontra Qabel ma nidħlu fid-dettal fuq Leeds, Simon, ħalli nisnu naqra punt minant Joe, għax issa fuq Leeds u Newcastle għandna argument per se. Joe, il-kummenti tiegħek fuq il-sitwazzjoni fin-naħa t'isfel tal-klassifika inti li qed tara l-affari minn barra ħanejdu hekk. Mhux qegħdin daqshekk il-botta. Le. Le. Jekk tara erba' punti hemm, evoldi, imma jekk tara d-distak li hemm bejn il-11 post u t-tielet mill-aħħar 6 punti hemm. Ġifieri jekk inti b'żewġ rebħiet tim jista' f'daqqa waħda jitla sa nofs il-klassifika. Dejjem tkun kif qal Simon il-Premier League bir-rispett kollu l-kampjonati l-oħra huwa naħseb l-iktar lig diffiċli li hawn fl-Ewropa bla dubju biex ma ngħidx fid-dinja, però huwa t-timijiet huma close ħafna ma' xulxin meta tidħol f'dak il-livell ta' ħanejtek bin-nofs tal-klassifika l-isfel jidħlu ħafna elementi tattiċi, jidħol ħafna element tal-esperjenza tal-managers li jkun hemm. Niftakar meta konna f'dal-programm, konna ġejna hawnhekk tajna lil Brentford barra Anton li daw żgur mhux se jkampaw fil-Premier League. Meta nista' ngħidu mhux sorpriża ma jiena wieħed mill-iktar timijiet illi nieħu pjaċir narhom jilagħbu għax għandhom stil ta' futbol illi jimmeraviljak. U fl-istess programm għadna wkoll illi Arteta ħajkun l-ewwel manager illi se jitkeċċa. U hekk tara l-pożizzjoni tal-Arsenal illum vis-à-vis wara l-ewwel 3 lobiet tibda tinduna illi where there is a will, there is a way, meta jkollok xi ħadd li kapaċi jaqgħod id-dressing room b'xi mod jew ieħor u jkollu viżjoni u jkollu strateġija u jemmen fiha, jibqa' llum l-Arsenal insomma Newcastle jidher li dal-weekend, allura logħba għax edeħaw issa jrid l-ewwel rebħa. L-ewwel rebħa l-Newcastle huwa l-unika tim li għadu bla rebħa u bla dubju anke bil-affarijiet kollha li qed jiġru barra mill-ground tal-futbol għan Newcastle dik ir-rebħa taf tkun katalist biex in-Newcastle jerġgħu jibdew it-triq biex jirkupraw. Leeds qed nitkellmu fuq il-timijiet illi għaw il-ħbib tagħna li jżommu magħhom hawnhekk, Leeds bla dubju sa jitkellem Simon staġun vera sfortunat minn naħa ta' injuries għax għandhom ħafna key players injured, players rajnihom jibrillaw is-sena li għaddiet, allura il-coach bravo ħafna tagħhom li għandi stigma kbira lejh. Nemmen illi meta jerġeb li jirkupra l-players li għandu neqsin Leeds United nerġgħu narawhom Leeds United xorta jibqgħu qed mill-iktar timijiet jilagħbu futbol entertaining bla dubju l-mod kif jilgħab il-coach tagħhom huwa vera stil da però ħajsibuha diffiċli għax meta titlef daqshekk punti fil-bidu tal-istaġun u mbagħad biex tirkuprhom jibdew jiġu il-logħbiet diffiċli waħed li telfa l-oħra wara l-oħra psikoloġikament diffiċli. Simon, fil-fatt anki nistqar li stennejt xi ħaġa aħjar minn Leeds United wara it-tajb kollu li kellkom fl-istaġun li għadda, x'ġara din is-sena? Ġew semma punt importanti, mhux kollox imma importanti ħafna, l-injuries. Dan ġara li kien hemm key players injured, ġifieri issa qed tgħid il-Liverpool ħana semmu ħadd għandhom lil Henderson, lil Salah, lil Mane, lil Firmino, għatifhem, lil Van Dijk, kollha barra. Għandhom skwadra kbira, għossu. Liverpool, player wieħed kellhom, wieħed nieqes staġun minnhom il-Van Dijk u marru l-baħar. Aħseb wara jkollok pratikament nofsi.
Player jagħmel differenza. Issa Leeds, Lorente nieqes għal diversi xhur, issa daħal milux. Koch ħadu barra central defender. Kien hemm nuqqas ta' Bamford fit-tul, wieħed mill-aktar strikers prolifiċi kien hemm is-sena li it-tieni l-aktar scorer Ingliż l-istorja għos, fil-Premiership Ingliż. Kien hemm Rafinha nieqes, Rodrigo nieqes, Eiling nieqes ħafna, beda nsemmoni. 6-8 players kien hemm f'mumenti kien hemm Phillips għamel xi xahar nieqes, li Phillips huwa pedina importanti u ħadd jaf x'kampjonati tal-Ewropa kellu. Dawn huma problemi li mbagħad ma jkollok dik id-depth kbira fl-iskwadra u Bielsa għandu dik il-fiżjonomija li ma jixtrix biex jixtri. Jixtri l-plejer li jkun segwa, il-plejer li jkollu bżonn. Jista' jkun għandek timijiet li ma jixtru ċertu plejers li kultant laqas jiġu utilizzati. Jemmen ħafna fil-players żgħar, istudjaw ħafna l-under 23s, numru ta' players mill-akkademja, milli xtraw ukoll, ovvjament għal-futur. Se jiġri li tħadu żewġ rebħiet, ħallew ħafna punti bid-dross u kollox hemm 5 dross u 5 telfiet. Hekk naraw il-logħba tal-ħadd li għadda kontra Tottenham. L-ewwel ħaf kienu dominanti totalment. Leeds qed jilagħbuhom diversi ċansi ta' skor li Tottenham qasbnew veri. Daret il-logħba rebħu Tottenham bl-iskor ta' 2-1. Jiġifieri il-tim hemm qiegħed. Min kelli kellu dan naqqas kollu li ħadd li għadda kien hemm Rafinha, Rodrigo, Eiling u long-term injuries, imma żiedu Rafinha u Rodrigo magħhom fl-aħħar ħinijiet. Nemmen jiena li tim qiegħed hemmhekk mhux se tkun faċli, però fiduċjuż li t-tim bil-kwalità tal-plejers li hemm nemmen li it-tim għandu jsalba fil-kampjonat. Aġġornament mill-Istadju Olimpiku Roma 3-0 Luhansk xejn Tammy Abraham jiskurja mill-ewwel malli ħarġu għat-tieni taqsima. Dejn, għandi domanda għalik minant Mark Xkembri fejn l-ewwel qed insellimlu nirringrazzjah ukoll tax-xogħol siwi illi jagħmel għal dan il-programm minn wara l-kwinti. Mark, xtaq isaqsik jekk taħsibx li Eddie Howe huwa l-coach ideali li kellkom tażlu f'dan il-moment. Dejn. Naħseb tittixel il-mikrofonu. Kieku kellek issaqsini din id-domanda daqs ġimgħat 4 ġimgħat ilu, meta kienu qegħdin jagħmlu l-interviews tal-coaches. Jiena personali dejjem xtaqt il-Brendan Rodgers. Però hija wara Brendan Rodgers Eddie Howe kien wieħed mill-favoriti tiegħi. Bħalma nerġa' nirrepeti jien jogħġbuni managers illi iridu juru they need to prove themselves. U naħseb illi huwa Eddie Howe għandu il-pakkett kollu illi dak li jagħmel Bournemouth minkejja l-limitazzjonijiet kollha li kellu, nemmen illi Eddie Howe iż-żmien illi jagħmel barra, anke hu stess qal jistudja, isegwi training sessions, ikun preżenti ma' klabs oħra. Ġifieri dan ma bil-qiegħda jew imur il-Maldives u holidays u dawn l-affarijiet. Dan għamel perjodu ta' żmien barra, kellu ħafna offerti minn ħafna klabs, però huwa dejjem rid jistenna ir-right club li jiġi għalih. Illum il-ġurnata ngħid iwa naħseb imnalla ġie Eddie Howe minkejja li għadna kemm rajnieh biss logħba waħda sfortunatament laqqas għamilha għaliex dana ta' min jgħid illi wara ġimagħtejn training ħareġ pożittiv għal COVID u t-tim qed imexxih l-assistent tiegħu Tindal. Però anke mill-feedback illi qed ikun hemm kemm it-tekniku mis-staff tekniku kif ukoll mill-plejers innifishom, anke mill-prestazzjoni li rajna kontra il-Brentford,
futbol attrajenti, futbol il-ħin kollu jattakkaw, offensiv. Nemmen illi Eddie jista' jkun u nemmen illi kienet għażla tajba. Jekk isalvax jew le, ma nafx. Bħalma għedna, daħal f'żarbun, daħal vapur illi qed jere u l-ilma tieħel b'ritmu maġġel ħafna. Ġifieri jekk jirnexxielu jsalvana milli ma naqgħux, jiena li Eddie Howe ikun diġà għamel biċċa xogħol enormi. Derin, fil-fatt Eddie Howe għall-FA Ingliż hu konsidrat bħala suċċessur ta' Gareth Southgate, ġifieri Micheli Southgate firma kuntratt sal-2025 hekk mister żball. 26 sa wara il-Jura. Tazza d-dinja. Xorta waħda il-konsiderazzjoni tagħhom ikkonsidraw bħala one for the future, sens tant kemm għandhom stima ta' kemm dan il-manager huwa manager tajb. Jiġifieri naħseb jiena minħata Newcastle kienet għażla għalija. Domanda oħra din id-darba għalejk Joe minant Andrej Xiberras li wkoll nixtieq insellem jekk taħsibx li Ten Hag ser ikun il-manager il-ġdid fis-sajf li ġej dina morna lura l-Manchester United hawnhekk. Diġà weġibtu fuq għadin jiena. Eżattament. Ten Hag huwa manager ta' ċertu livell qed tikkoċa l-Ajax illum, però jiena l-ewwel saqsejtni inti kieku kellek tipponta subaj fuq wieħed issa illum, qed tifhem? Żgur li mhux kont Simon, żgur. Żgur. Ma kont impoġġi subajja fuq qatt jien. Imma ovvjament dawn huma opinjonijiet ta' persuna, ġifieri. M'għandek xejn mill-kredenzjali ta' bniedem li ġiel Ingilterra rebaħ il-Premier League, però għandi fl-opinjoni tiegħi ma narax idonejju biex imexxi l-backroom wara l-ground l-affarijiet li biex ikompli imexxi il-dressing room tal-United fl-opinjoni tiegħi. Kieku kelli nażel illum nażel pochettino. Sewa wis, Joe, d-darba ħanibqa' ftit miegħek il-għaliex issa nixtieq nuħu koll l-okkażjoni biex ittina l-aħħar aħbarijiet mill-Manchester United Supporters Club Malta. Jekk jogħġbok? Mela l-klabb. Meta nkunu f'dawn il-momenti nkun resqin lejn il-miliet ikollna l-attivitajiet tagħna tal-miliet tal-membri tagħna. Is-sitwazzjoni fil-klabb ħaddu kemm daħal barman ġdid, tagħmel kċina ġdid għandna il-klabb tajnih facelift qawwi anke tgħaddi minn barra fejn il-klabb tista' tara bajnejk jiġifieri. Tajna facelift minn barra u minn ġewwa kbir ħafna. Joqosna forsi l-aħħar ftit irtokki li qed nisperaw nlestuhom qabel il-miliet. Fi żmien diffiċli għax il-COVID ovvjament iġib miegħu challenges mhux biss ta' nies li jibżaw jitħaltu jiġu jaraw il-logħba fejn jkun hemm il-kwantità ta' nies, però ovvjament ħalli impatt finanzjarju bħalma ħalla fuq id-dinja kollha mhux fuqna biss, imma sibna jnuna ħafna mill-membri u wettaqna ħafna xogħol f'dawn l-aħħar sentejn. Bħalissa dawk huma l-attivitajiet li għandna mill-parti tal-membri li ħajkun fi 17 ta' Diċembru. Dan ikun parti għalina parti kbir u jiġu ħafna nies għalih normalment, però is-sitwazzjoni li qegħdin fiha kulħadd jaf x'inhi allura wieħed aħna nkunu miftuħin dejjem kull il-ġimgħa fil-għaxija u l-ħadd filgħodu, ovvjament ikunu miftuħin għall-lobbiet kollha tal-United. Min irid jagħmel kuntatt magħna il-mezzi kollha tas-social media kollha qegħdin fuqhom għandna l-website, il-Facebook, il-Twitter. Allura min irid jitkellem magħna biex titkellem magħna mhux daqshekk diffiċli żgur. Sewa wis, Simon, l-aħħar argument li xtaqt niddiskuti huwa l-wasla ta' Steven Gerrard bħala manager ta' Aston Villa wara 3 snin ta' suċċess li l-ex Gloria ta' Liverpool FC kellu ma' Rangers. Fejn taħseb li Villa jistgħu jaslu taħt Gerrard? Għabdu kmini.
beda brebħa vera, kienet rebħa illi tagħtu ċertu boost, imma it's too early days biex titkellem ta' jiġu ma jiġix. Għaliex? Ninsewx, kellu suċċess ġo l-Iskozja Steven Gerrard, però ġo l-Iskozja il-livell tal-futbol huwa dak il-li ma jistax ħallas il-Premier League Skoċċiż mal-Premier League Ingliż. Fl-Iskozja għandek żewġ timijiet dominanti hemmhekk u jinqasmu l-uru bejniethom, apparti li l-livell anke ta' żewġ timijiet dominanti immaġina llum qed ninsejħu bħal Celtic tiġi eliminati mill-Ewropa. Korreġuni jekk qed ngħid xi ħaġa ħażina hemmhekk minn għalija. Illum stess mill-Europa League. Jiġifieri ma jfisser xejda, ma jfissirx għax kien plejer kbir Steven Gerrard ħajkun manager kbir. Ġab il-suċċessi ma' Rangers, irridu naraw issa ma' Aston Villa. Tisix Aston Villa tilfu pedina importanti bi Grealish. Jiġifieri il-post Grealish għadhom maħsuda mill-tluq ta' dan il-plejer. Sekrettet, per eżempju, nitkellem fuq li Leeds jitlaq Calvin Phillips li huwa hemmhekk tkun daqqa, mhux daqqa għax inti financially mhux se tkun daqqa, Aston Villa daħlu 100 miljun. Menti l-flus anke jekk iġib players floku. Hekk it-tim ikun mibni madwar dak il-plejer. Hija totalment differenti. Bħal Phillips huwa Leeds all the way, mwilek Leeds, trabba Leeds, imma Leeds allura mbagħad ikun hemm mill-banda l-oħra plejer illi illum il-ħajta plejer qasira. Jekk inti jara li sena sentej tlieta toret mill-Championship telgħu fil-Premier, sena sentej tlieta. U mhux qiegħed fl imbagħad plejer illi huwa plejer issa internazzjonali, mhux qiegħed fl-istadju illi jilgħab fil-Champions League. Mbagħad has to move on, jiġifieri. Ma tkunx dik is-sena tkun ta' wara, jekk tim ifallim jidħol fil-kompetizzjoni tal-Ewropa, ma jkunx hemm oħra li jimxi ġifieri sens. Allura fuq dak il-punt ta' Gerrard, wieħed irid jistenna u jara għadu kmieni ħafna u ma nistax tagħmel assessment at this stage meta għadna nqatt ma' kkoċċa fil-kampjonat Premier u kkoċċa roba waħda li verament rebaħ għandu 100% rekord s'issa però kemm ħajdu wieħed irid jistenna u jara. Darren, komment finali fuq Gerrard? Mikrofonu Darren, jekk jogħġbok. Skużani. Again, Gerrard kien wieħed mill-li beda jissemma wkoll fit-taqtija l-coach għal Newcastle United. Personalment wara illi jiena esperjenzajt illi mela biex ngħidu bħalma diġà semmiet illi tkun qiegħed fin-naħa t'isfel tal-klassifika ġol Premier League jiena nemmen illi għandek bżonn manager b'esperjenza. All right, kont se nsemmi l-każ ta' Alan Shearer meta kien fadal bis-10 logħbiet u waqajna, però nammetti li Alan Shearer ma kellux l-esperjenza illi forsi ġabar Steven Gerrard kemm kien ilu ma' Rangers. Però rajna x'ġara bi Frank Lampard ma' Chelsea. Minkejja li dana kien ma' Derby County, jiena nemmen illi kun riskju enormi li kieku wieħed ipoġġi manager f'hot seat ta' dik il-kwalità jaħraq nirien biex isalva klabb. Jiena nemmen illi kienet deċiżjoni ambizzjuża u kuraġġuża ħafna mill-klabb ta' Aston Villa illi jinvesti f'dan il-manager. Ovvjament, wieħed ta' trid jara, però jien personalment ma kontx nieħdu dak ir-riskju. Bħalmet ngħid illi huwa riskju qawwi ħafna illi titfa' coach minkejja li għandu ftit esperjenza ma' Rangers titfgħu f'dak il-hot seat, jiena naħseb illi kienet deċiżjoni kuraġġuża ħafna.
Grazzi lil Simon Dernu Joseph tal-li attendejtu għal-program tal-lejla, kif ukoll grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Il-ġimgħa d-dieħla l-intervista se tkun qed tagħti ħarsita lejn il-kampjonat BOV Challenge fejn flimkien ma' mistednin oħra se nkunu qed naraw naqra x'inhu jiġri fil-nistgħu it-tieni diviżjoni tal-futbol lokali. Matul il-ġraħet li ġejjin il-Kamra Sportiva se tkun qed tiffoka mhux biss fuq dak kollu li jkun qed jiġri fil-kampjonati tal-futbol lokali u internazzjonali iżda wkoll se nkunu qegħdin insegwu l-aħħar żviluppi tal-Players Championships li huwa l-aħħar turnament tad-darts qabel ma jibda l-kampjonat mondjali ta' żmien il-miliet. Għal daqstant, komplu segwu dejjem in-netwerk tagħna fuq din il-paġna ta' YouTube, kif ukoll fuq l-istazzjon uffiċjali, anzi fuq din il-paġna ta' Facebook, skużawni, kif ukoll fuq il-stazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn dan il-programm ser ikun disponibbli minn hawn u si oħra. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela ma tfadalli xejn iżjed xi nżid, ħlif li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna llejla u nawguralkom is-serata tajba. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.